L'Espírito Santo sconti Gesù. Gesù ha identificato il Vangelo, non accetta il regalo di Seatina. Seatina regal minail ma istenna scegni min floco. Aċdan il-regal u n-nifs stess ta' Alla. L-Ispirtu Santu li ġej għandna permezz ta' Ġesu. Dan il-nifs tal-ħajja jeħlisna mill-biża u jagħtina ħajja ġdida. Nibdew nixu mod ieħor, nimbidlu għal kollox. Kull wieħed minna li jagħmel minn ħajtu talba sabiħa huwa lest biex jilqa' lill-Alla. U jħalli li ħajtu ssir dejjem ġdida u miftuħa għall-oħrajn. Dan in-nifs jiġi għandna għax Alla jkellimna permezz tal-ħsibijiet tagħna, permezz ta' dak li aħna nħossu fina u permezz tal-ġrajiet ta' ħajjitna. Ikellimna fil-bnedmin li aħna niltaqgħu magħhom. Qatt m'għandna ninsew li Alla jinsab fl-istorja tagħna ta' kuljum. Ħaġa sabiħa biex inkunu tassew bieb ta' xulxin. Inkunu ħajjin bil-messaġġ li tagħna Ġesù u nkunu mimlijin ħeġġa ta' insara veri hija din li nindunaw bix-xogħol li qed jagħmel fina l-Ispirtu Sant. Għax hu li għamilna ħajjin li jkellimna u bil-għajnuna tagħna jħalli li jsiru affarijiet sbieħ. L-Ispirtu Santu jurina li m'hemm xejn li ma jistax isir għal Alla u għal dawk li jħobbu. Talba ispirata mill-ġrajja ta' Pentekoste. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. In-nies qed jinġabru. Twieldet il-Knisja. Issa d-dinja saret ġdida. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Il-bibien qed jinfetħu kif jasal l-Ispirtu Santu. In-nar tiegħu llum qed jixel l-lub tal-bnedmin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Ix-xjuħ qed jħolmu ħolmiet u żgħażagħ il-ġiel u nisa qed jaraw id-dawl tal-grazzja. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Il-ħitan il-qodma qed jaqgħu u nies minn kull imkien qed jitkellmu u jifhmu lil xulxin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Mimlijin bl-Ispirtu Santu aħna ġejna mibgħutin biex naqdu. Aħna msejħin biex inkunu aħwa, naħdmu għal xulxin. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. L-Ispirtu Santu mlina bil-qawwa biex inkunu xhieda ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja. Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu lil kull wieħed u waħda minna, lil bnedmin tad-dinja kollha. L-Ispirtu Santu jgħix fid-dinja.